10 tim wara l-mewt traġika ta' Zach Meli ta' 24 sena f'Paċeville, il-qorti rrilaxxat il-katavru tiegħu għad-difna. Meli tilef ħajtu wara li kien involut f'argument ma' xi persuni f'Paċeville kmieni filgħodu fil-11 ta' Marzu li għadda fit-Triq Santu Istin kantuniera Masqaq Santa Rita f'San Ġiljan. Il-katavru ta' Meli kien qed jinżamm fil-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei sakemm tiġi stabbilita l-kawża tal-mewt tiegħu. Dan wara li l-awtopsja li saret fuqu ma kienitx waħda konklusiva. Minkejja dan, l-awtopsja kkonkludiet li Meli ma kellu l-ebda ġrieħi hekk kif kien qed jiġi allegat li huwa miet kawża ta' daqqa ta' pon li qalha mingħand Denis Dafko, żagħżugħ Bulgaru ta' 18-il sena. Nifhmu li r-rilaxx tal-katavru ta' Meli minn maġistrat inkwerenti Claire Staffraġ Żammit sar wara li fl-aħħar sigħat ħarġu r-riżultati tat-testijiet tossikoloġiċi li saru f'laboratorju barra minn Xtutna u li kellhom jiddeterminaw jekk Meli kienx taħt l-influwenza ta' sustanzi illeċiti. Dan wara li filmati meħuda minn kameras tas-sigurtà fiż-żona qabdu lil Meli jotor qabel ma waqaf fl-art. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu li l-investigaturi għadhom iridu jistabbilixxu jekk hux se jkunu qegħdin jieħdu jew le passi kriminali fil-konfront ta' Dafko li bħalissa jinsab bil-police bail. Zach Meli se jingħata l-aħħar tislima s-sibt li ġej fil-Knisja tal-Ibraġġ.